U kmieni dal-għodu Kummissarju tas-Saħħa fl-Uffiċċju tal-Ombudsman il-Professur Ray Galea batitra lill-Ministeru tas-Saħħa u lill-President tal-MUMN fejn ħeġġiġhom biex jirrisolvu t-tilwima industrijali li għaddejja bħalissa fl-isptarijiet. Dan fil-waqt li indika wkoll li lest joffri medjazzjoni biex tinstab soluzzjoni. Fil-fatt il-Kummissarju għas-Saħħa estenda l-istedina tiegħu li joffri kwalunkwe assistenza meħtieġa biex jiffaċilita riżoluzzjoni ġusta u f'waqt għal din it-tilwima industrijali waqt li jassigura l-interessi ta' kulħadd ikunu rappreżentati b'mod eku. Il-Kummissarju saħaq ukoll li għandu jintlaħaq bili jikkonsidra l-bżonnijiet tal-pazjenti u l-qraba tagħhom. L-ittra tenfasizza fuq l-importanza li jinstab bilanċ bejn id-drittijiet tal-ħaddiema u responsabilità ta' min iħaddem u tinkoraġġixxi liż-żewġ partijiet biex jagħtu priorità lis-saħħa tal-pazjent. Intant fi stqarrija separata l-Kulleġġ Malti tal-Ġinekoloġija esprima tħassib dwar din is-sitwazzjoni wara li baqa' ma ntlaħaq ebda qbil bejn il-Gvern u l-MUMN dwar ftehim settorjali ġdid. Il-Kunsill qed jgħid li l-azzjonijiet qed iħallu impatt perikolus u appella l soluzzjoni miż-żewġ naħat.